L-ADHD hija kundizzjoni psikjatrika li ġġib magħha problema ta' mġieba u impulsività. Il-maġġoranza ta' tfal li jbatu mill-Attention Deficit Hyperactivity Disorder jieħdu l-mediċina Ritalin li tingħata b'xejn mill-gvern. Iżda mhux it-tfal kollha jistgħu jieħdu din il-mediċina biex jindirizzaw l-ADHD. Kif tirrakkonta din l-omma One News li t-tifel tagħha għandu bżonn mediċina oħra għax ir-Ritalin ma taqbilx miegħu. Jiena kienu t-tobba mill-CDIU għallu li l-tifel għandu bżonn dil-mediċina jissema stratera li jolli ħafna li bħalissa jgħid fuq tal-18 milligram u tiġik 29.90 għal kull ġimgħa xi kollok 7 tablets, ġifieri da f'xahar ħajidħlulek 150 euros. L-omm tajt li din hija spiża kbira għall-familja tagħha u għalhekk kellha tmur titlob l-għajnuna tal-Community Chest Fund. Tajt li permezz tal-mediċina strattera bina għamel avvanz il qudiem. Din hi totalment investiment fid-daw it-tfal. Jien rajt differenza kbira kemm ilu t-tifel fuqha, kemm fl-iskola, qed jikkonċentra, qed jifhem il-homework, mhux qed tkun imdejjaq biex imur l-iskola, imur bit-bissima. Ġifieri jiena rajt totalment differenza fit-tifel tiegħi kemm ilu fuq il-kura. L-omm tajt li meta hi u ġenituri oħra tkellmu ma' uffiċjali tal-gvern, l-unika risposta li nataw kienet li hawn ħafna mediċini li hemm bżonn jidħlu u għadhom ma ġewx. L-omm tajt li jista' jkun li bina jkollu bżonn aktar kura la jikber għalhekk tixtieq li l-istat jgħin lil dawn il-familji kemm jista' jkun malajr.